U ħan nitkellmu issa fuq xi ħaġa vera interessanti li forsi ħafna minnkom ma semgħu biha hija l-Feng Shui. Shui, tajja patta. U Marija hawnhekk hija esperta. Anke x'daħlet inna din domanda smagħha sew. Mela, hello dan usan u Maja. Oħti xtrat ktieb fuq il-Feng Shui. Shui. Alright, ma sorry, għax mhux Ġappuniżi. U jien bħalissa wasal biex nordna l-amara u qalt li biex naqra dan il-ktieb. Jien rajtu imma taħseb li veru jew inkella xi trend ġdida di tal-Feng Shui. Mela, il-Feng Shui nistam nibdew ngħidu li hija arti ċiniża antika ħafna. Ċiniża. Ġappuniża, diġà dawar tibbiċċa. Skużawni kultanti għad-dilqattus, ma Arti ċiniża antika ħafna li ilha magħna eluf ta' snin, ilha teżisti ħafna. Il-kliem Feng u Shui jifissru letteralment riħ u ilma u jirreferu ħafna l-moviment tal-enerġija li ddur magħna pratikament. Issa daw l-enerġiji li jduru magħna ovvjament ikunu fl-univers kollu pratikament jiddettaw daqsxejn il-moods tagħna kif iħossuna affarijiet hekk. Issa peress li aħna EKODJAR imma. Kif jaffettwaw id-djar tagħna x'għandhom x'jaqsmu fid-dar? Mad-dar li għandhom x'jaqsmu li id-dar tiegħek ovvjament huwa s-santwarju tiegħek. Ġifiri. Ekko, fil-fatt. Ġifiri, inti fid-dar tiegħek trid tħossok l-aħjar possibbli. Ovvjament, anke jekk il-Feng Shui għandha xi regoli bażiċi li trid issegwi, ovvjament, hija ħaġa personali ħafna. Ġifiri trid tara ir-regoli tal-Feng Shui u kif ukoll il-personal preferences. Ġifiri tafaġi tvarja minn familja minn personali. Eżatt, ġifiri li totta lija ma totx. Ġifiri dak ktieb li qrat, eżempju, mhux bil-fors. Jew hemm regolamenti li wis probabbli il-ktieb jista' jagħti guidance fuq x'inhu ma daw ir-regoli, imma ovvjament jekk il-Feng Shui pereżempju tgħidlek li dil-kamra suppost f'dan location irid ikun bil-fors aħmar. L-aħmar mhux bil-fors tot għal kulħadd. Mhux hekk? Diki. Mbagħad għandha x'taqsam ovvjament ma kif nagħmlu l-layout tal-amara tagħna, jekk għandna pereżempju flat ikun squarish layout. Peress li ħafna angles ma joddux ħafna ma jmurx tajjeb bil angles li jkun Feng Shui. Aha, yes. Ġifieri trid tisib mod kif meta tagħmlu l-amara, jew tagħżel xi amara forsi jkunu daqsxejn tondi on the edges, jew flok tagħmilha dritt mal-ħajt tagħmilha daqsxejn angled. Aha, eżatt. Ħalli il-punt ta' dak kollu hija l-enerġija trid tiflowja, kif tiflowja l-irriħ u l-ilma. Sewa, u tinja xi eżempju ieħor hekk ta' xi ħaġa partikolari, jiena eżempju nismagħhom jgħidu il-solda tkun qed tipponta reġjun partikolari n-nord jew lejn is-south jew kif. Mhux ovvjament aħna ma nistgħux niddettaw kif nibnu id-djar fis-sens għax fl-antik hekk kienu jagħmlu. Eżatt. Jiġifieri ovvjament trid taħdem bli għandek. Li nipprovaw nevitaw fil-Feng Shui, per eżempju, fil-kamra ta' sodda, illi il-saqajn ta' sodda jikunu eżatt kif titħol, ġifiri, għax dik jgħidu la pozizjoni ta' katavru. Iva. Imma, ċertu kmamar ta' sodda, per eżempju, ma tistax tevita, għax dik l-unika pozizjoni fej tista' tagħmilha. Li tista' tagħmel biex tirranġa di, jew tagħmel xi footrest magħha, ħalli ma tkunx l-ewwel ħaġa li tara meta titħol fil-kamra. Ġifieri mbagħad hemm hemm is-soluzzjoni. Yes, eżatt. Isma' mara naħseb dan huwa suġġett li ma jistax nħorġu ta' sex. Jekk xi ħadd għandu xi mistoqsijiet jibgħathom nawa għandhom il-Marija. Grazie ħafna. Thank you.